Nixtieqkom tirrealizzaw eżistijaj fejn jidħol iż-żwieġ. Jekk titkisser koppja miż-żewġa, mhijiex sempliċiment tkissret koppja oħra. Fis-sagrament ta' żwieġ eżistijaj dawn huma parti minnha, huma parti mill-Knisja, huma parti mill-ġisem mistiku ta' Kristu. Hija weġġa għalina bħala Knisja kull koppja li biex tagħha jitkisser, kull familja li titkisser, u rridu nħossu eżistijaj. Irridu nħossu anke s-saċerdoti, nħossu għal dawn ħutna miż-żewġin. Daqskemm intom miż-żewġin tridu tħossu għal saċerdoti wkoll li fil-vakazzjoni tagħhom ma jkunux sejrin tajjeb għal raġuni jew oħra. Irridu nħossu għal xulxin din hija għaqda vera fil-Knisja. M'aħniex saċerdoti biex noqogħdu nikkritikaw u ngħiru l-miż-żewġin fid-diffikultajiet li għaddu minnhom u jew fil-mod kif qed jgħixu. Saċerdoti biex inkunu rajja tajba li nweġġaw u nħossu man-naċ tagħna li forsi jkun għaddej minn mument ibes. Saċerdoti biex ninvolvu lilna nfusna personalment quddiem din il-kriżijiet ta' żwieġ quddiem din il-pjaga li l-Knisja għandha fi żminijietna. M'aħniex saċerdoti biex noqogħdu gallerija, m'aħniex saċerdoti biex noqogħdu nitkażaw, m'aħniex saċerdoti biex noqogħdu nikkundannaw, imma aħna saċerdoti biex ninataw anka li daw ħutna eżistijaj f'dawn iċ-ċirkustanzi. Però l-istess intom koppji miż-żewġin u familji. M'intomx hemmhekk sempliċiment biex tirċievu mingħand is-saċerdoti, mod speċjali intom li żwieġ tagħkom miexi li intom impenjati fil-Knisja. M'intomx hemmhekk biex tieħdu biss mingħand is-saċerdot. Intom imsejħin biex tagħtu lis-saċerdot ukoll, tagħtu s-sapport tagħkom, tagħtu l-għajnuna tagħkom, tagħtu l-ħin tagħkom, takkompanjaw is-saċerdoti fil-ministeri tagħhom, tgħinuhom jgħixu l-vokazzjoni tagħhom ta' saċerdoti mhux jispiċċaw iridu jagħmlu ħafna affarijiet imsejkna qassisin għaliex m'hemmx min jgħinhom. U allura mbagħad faċilment nikkritikawhom illi qed jagħmlu kollox barra x-xogħol ta' saċerdoti imma qed ngħinuhom fil-verità issa hawn ukoll saċerdoti li ma jridux jgħinuna, imma għamlu l-parti tagħna. Kulħadd jagħmel il-parti tiegħu u mbagħad kulħadd hu responsabbli quddiem Alla. Però importanti eżistijaj illi rridu nifhmu li dawn iż-żewġ vokazzjonijiet, iż-żwieġ u s-saċerdozju, it-tnejn li huma jridu jibnu l-komunità nisranija flimkien. It-tnejn li huma don ta' qadi fil-Knisja, it-tnejn li huma mezz ta' qdusija. Kif spjegajt, saċerdoti bqa' saċerdot għal dejjem, daqskemm iż-żwieġ huwa żwieġ għal dejjem. Il-mulejja tikum islim u jalla fil-verità inħobbu eżistijaj dawn iż-żewġ vakazzjonijiet u ninataw minn qalbna għalihom u nixtieq nafdhom il-koppji miż-żewġin kollha f'Malta f'Għawdex u s-saċerdoti reliġjużi kollha f'Malta f'Għawdex nixtieq nafdhom taħt il-ħarsien ta' Omna Marija.